Kim fl-ewwel ta' wissu tal-1990 meta twaqfet Rainbow Productions Limited. Sakemm fis-17 ta' Diċembru tal-1999 din evolviet għal dik li nafu għallum One Productions Limited. One huwa stazzjon ra ħafna u ħafna produzzjonijiet, laqa fiħdanu u raw hemm bosta persuni fil-qasam tal-medja u ta' ċans lil ħafna individwi biex jimirħu u jissaħħu fil-karriera tagħhom. Kont taf li kien One magħruf qabel bħala Super One li kien l-ewwel stazzjon televiżiv privat li beda jxandar fl-1994. Dan mhux biss, hekk kif One Radio magħruf qabel bħala Super One Radio, kien ukoll l-ewwel stazzjon radiofoniku privat li beda jxandar. One illum il-ġurnata jħaddem madwar 140 persuna li kollha jagħmlu parti mill-familja ta' dan l-istazzjon. Għandu 3 studios tar-radju u kif ukoll 5 studios televiżivi. Tajjeb li nsemmu wkoll kif l-ewwel xandara tal-aħbarijiet fuq One kienet Simoncini. Fil-waqt li dik veterana hija Antoinette Falzon. Tul is-snin One kompla jevolvi, jinvesti u jissaħħaħ bla ma qatt ma qatt lura milli jiżomm ma' żminijiet u jkompli joffri prodott ta' kwalità kif propru jiġdu l-istatistiċi. Ma jonqosx ukoll insemmu lil Zuzu magħruf ukoll bħala Nunu li tul dawn l-aħħar snin sar residenti permanenti tal-istazzjon. Uhu fallikel jindies għal ftit imħabba u jgawdi nasa ħelwa fuq is-sufan biċċa speċjali li titħalla propju għalih. Tul is-snin One għamel bosta kisbiet u dan ma kienx ikun possibbli wkoll grazzi għad-dedikazzjoni tat-tim kif ukoll għat-telespettaturi li ta' kuljum joffru l-appoġġ tagħhom.